Kif is-sena d-dieħla l-poplu Malti wawċ li se jkun qed jivvota f'żewġ elezzjonijiet dawk tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew, il-Partit Nazzjonalista għaddej b'ħidma ma tieqaf qatt biex jażel l-aħjar kandidati li se jkunu qegħdin jirrappreżentawh. NetNews tkellem mas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley dwar il-proċess li minnu għaddej il-Partit Nazzjonalista biex jażel l-aqwa persuni li se jikkandidaw ruhom biex jiġu eletti u jaħdmu għal lokalitajiet rispettivi u anke fil-Parlament Ewropew. Sa issa nista' ngħid illi għandna numru sabiħ ħafna ta' kunsilliera illi jew aħjar kandidati illi aċċettaw li joħorġu għall kunsill lokali fil-fatt għandna xejn inqas minn 188. U 55 minnhom huma ġodda, ħafna minnhom żgħażagħ li se jkunu qed jikkontestaw għall-ewwel darba. Dik hija xi ħaġa illi timliena b'kuraġġ qawwi. Fl-istess ħin għax hemm żewġ elezzjonijiet f'Salt aħna mixjin ukoll billi nfittxu anke kandidati għall-elezzjonijiet Ewropew. Affiċinajna numru ta' nies għadna ma pprovajniex kandidati, imma diġà wasalna fi ftehim ma' numru ta' kandidati ġodda, numru ta' kandidati illi jistgħu jagħtu ċerta sens ukoll ta' kwalità, żieda mal-kwalità illi għandna fl-MPs illi jistgħu jilqu faxex differenti tas-soċjetà. Clyde Pooley stqarr li l-Partit Nazzjonalista għandu proċess stabbilit u ċar ta' kif jridu jiġu approvati l-kandidati fih dan il-Partit Nazzjonalista. Dan huwa proċess twil ħafna li jinvolvi ħafna nies. Għexieren ta' nies. Għandek in-nies tal-kumitati sessjonali madwar Malta u għawdex kollu, allura illi tlabnihom jgħinuna biex ifittxu il-dawn il-kandidati. Għandna wkoll il-membri parlamentari infushom illi ntalbu jgħaddulna l-ismijiet il-membri tal-eżekuttiv li jgħaddulna dawn il-membri għall-kandidatura tagħhom. U mbagħad finalment sta għall-partit illi jiddeċiedi min l-aħjar illi jirrappreżentah. Fil-fatt kif dejjem sar. Ir-risposti jidħlu jiġu kompilati mis-Segretarju Ġenerali u mbagħad jgħaddu għand l-amministrattiv għax huwa l-amministrattiv illi jipproponihom u mbagħad finalment jgħaddu għand l-eżekuttiv għall-approvazzjoni finali. Fil-fatt, is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley irribatta dak li ddeskriva bħala artiklu qarrieqi li ġie ppubblikat mill-Gazzetta The Times of Malta illi skorrettament allega ksur tal-istatut tal-Partit Nazzjonalista fil-proċess tal-għażla tal-kandidati. Jiddispjaċini ngħid illi rajt xi kummenti f'xi gazzetti illi normalment nafhom serji biex inkun qed ngħid kollox illi ma jirreflettux basikament dan il-proċess u kważi tawna rapport illi ma nistax li fin sejjaħlu illi huwa qarrieq illi saret xi ħaġa li mhux mal-istatut jew ħaġa jew oħra. Ovvjament xejn, assolutament xejn, mhux se jaqtalna qalbna illi aħna nkollnu bdil il-ħidma tagħna biex lill Partit Nazzjonalista nerġgħu npoġġuh fejn tassew jixraħlu. Is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley tenna illi l-Partit Nazzjonalista għaddej minn proċess ta' tiġdid. Żied illi b'dawn l-għażliet ta' persuni ideali biex ikunu kandidati u wieħed importanti illi fih il-Partit Nazzjonalista se jkun qed juri t-tiġdid illi qed isir.